Id-Direttorat tal-Promozzjoni tas-Saħħa u l-Prevenzjoni tal-Mart ħareġ twissija dwar is-saħħa minħabba t-temperaturi għoljin fis-sajf. Id-Direttorat qal li jekk kif it-temperaturi qed ikomplu jitilgħu qed jingħata parir lill-pubbliku dwar l-importanza biex ma joqgħodx nieqes mill-ilma matul ix-xhur sħan tas-sajf. Ġie spjegat kif temperaturi għoljin jikkawżaw telf ta' ilma mill-ġisem brata maġla li jista' jwassal għal nixfa. Dan jista' jwassal ukoll għal eżawriment ta' sħana jew stroke relatat ma' sħana. Is-sħana tista' taffettwa lil kulħadd, iżda xi nies huma f'riskju akbar bħall anzjani, trabi, tfal żgħar, nies b'kondizzjonijiet kroniċi u nies attivi fiżikament. Sabiex jiġu evitati l-effetti ta' din il-mewġa ta' sħana, id-Direttorat huwa tal-parir li tevita kull espożizzjoni bla bżonn fix-xemx matul perjodi sħan tal-ġurnata, normalment bejn il-11 ta' filgħodu u l-4 ta' wara nofsinhar, tixrob l-ilma ta' spiss u tiekol ikel aktar frisk u kiesaħ. Qatt ma tħalli lil xi ħadd vettura magħluqa u parkjata, speċjalment trabi, tfal żgħar u annimali, u jekk ikollok bżonn li toħroġ fix-xemx imxi fid-dell, għamel krema protettiva u ilbes kappell. Qed ikun irrakkomandat li tiċċekkja regolarment lil xi persuni anzjani li jkunu jgħixu waħedhom u kif ukoll dawk li huma f'riskju għoli.